Tmiem il-ġimgħa mill-aqwa l-pajjiżna kif il-Eurostat l-Uffiċċju Ewropew tal-Istatistika konferma li Malta għandha l-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea kollha. B'hekk għall-ewwel darba Malta tinsab fl-ewwel post f'dak li huwa xogħol. Ir-rata ta' 4% li rreġistrat Malta hija inqas mill-5.5% li kienet irreġistrata f'Ġunju tas-sena li għaddiet. Hija ferm inqas ukoll mill-medja fiż-żona euro ta' 10.1%. Skont l-Eurostat il-qatt f'Ġunju ta' din is-sena kien 2.2% anqas mir-rata fil-bidu ta' din l-amministrazzjoni. Dakinhar Malta kellha rata ta' qatt kważi punt perċentwali ogħla minn dak fil-Ġermanja. Illum il-qatt f'Malta huwa inqas minn tal-Ġermanja, il-mutur ekonomiku tal-Unjoni Ewropea. F'Diċembru 2009 pajjiżna sa wasal li kien laħaq rata ta' qatt ta' 7.3%. Jispikka wkoll ir-riżultat fost iż-żgħażagħ. Mentri tul il-leġislatura li għaddiet ir-rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ kienet tlaħħaq is-16.4%, issa din niżlet għal 6.9%. Hawn ukoll din hija l-inqas rata fl-Unjoni Ewropea. Dawn ir-riżultati ma ġewx waħedhom imma huma viżjoni ta' gvern illi jippremja l-bżulija, jinċentiva n-negozju u joffri opportunitajiet il kulħadd. Opportunitajiet xprunati mill-gvern ta' Joseph Muscat li reaġixxa hekk għal din l-aħbar. Issa kull darba li konna bdejna tilajn post wara l-ieħor, dejjem konna ngħidu naspiraw niġu l-ewwel post. Issa jibda jerġa' pass ieħor u kapitlu ieħor diffiċli issa jridu nżommu kemm jista' jkun dawn l-ewwel post u nżommu ma ta' quddiem net. Ħatkun diffiċli maħna ħankunu qegħdin hemmhekk naħdmu naraw l-ekonomija tibqa' għaddejja, l-proġetti jibqgħu għaddejjin li jkun iktar investiment li nieħdu id-deċiżjonijiet li ma nkunux parti mill-elit, mill-establishment imma dejjem nisfidaw l-idejat li ilhom hawnhekk għal ħafna żmien u aħna b'dawn l-idejat ġodda li qegħdin nagħmlu minflok qed jirnexxielna illi insibu tant xogħol għal tant nies irridu ntejbu l-kwalità tax-xogħol, irridu nkomplu niġġieldu l-faqar, irridu nkomplu ngħinu biex tikber l-ekonomija ħalli nkun nistgħu nipprovdu aktar servizzi soċjali, imma illum iva, naħseb illum jistħoqilna li l-koll flimkien bħala pajjiż inkunu ferħanin li aħna l-aqwa fl-Ewropa.